tħallna u ma konniex qabel daqshekk fi problema anki ta' dejn insostenibbli. Issa dina issemmit minn ħafna credit raters u credit raters huma dawk ishom watchdogs. B'dan il-mod, il-professur tal-ekonomija Lino Briguglio jispjega reviżjoni l-isfel tas-saħħa ekonomika ta' pajjiżna mill-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's li fi kliemu ma kienitx sorprendenti. Kif ħadtu din l-aħbar kienet sorpriża, profs, li Standard & Poor's waslu din id-deċiżjoni? Le, hemm dak li semmu Standard & Poor fil-rapport tagħhom ilu magħruf. Il-professur Briguglio jgħid li l-periklu għal jekk nibqgħu ma nindirizzawx id-dejn, is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna terġa' tiġi riveduta l-isfel. Li il-messaġġ prinċipali tal-Standard & Poor's huwa li għandna dejn insostenibbli. Dak huwa il-messaġġ prinċipali. U dak li wassal għad-downgrading u għandna twissija illi jekk l-imaxijiet fuq id-dejn ħajċedu ċertu persentaġġ ħajkompli ikonna downgrading iżjed. B'referenza indiretta lejn il-fatt li l-gvern ma rnexxilux jgħaddi l-budget, Lino Briguglio jgħid li l-akbar problema ta' dan il-gvern kien il-Parlament u dawk li sejjaħ bħala dirty tricks li saru fih. L-ikbar nara jien pereżempju illi ġie downgraded irrispetti l-Parlament. Dik l-ikbar waħda li kellna. B'referenza indiretta l Malta, Lino Briguglio jgħid li l-gvern mużax l-etika meta ġie lil din il-korporazzjoni tiegħu stess biex tagħmel rapport kontra l-proposta tal-Partit Laburista għal traħħis fil-kontijiet. Etika l-istituzzjoni tal-gvern imini toħroġ rapporti favur il-gvern bħalissa ħalli nqabbad, pereżempju, ħalli nqabbad ixaħat ieħor spontanjament. Tirreferi u minnu biex ma semmux ismijiet. Qed tirreferi għal dak li nqala issa. Illi ma jistax ikun illi il-Partit Nazzjonalista li qed tiġġieled elezzjoni iqabbad entità tal-gvern biex tiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Lino Briguglio jgħid ukoll li mhux qed jifhem il-kummenti li qed isiru u li jagħtu l-impressjoni żbaljata li l-heavy fuel oil huwa aħjar mill-gass. Li xi ħadd qal illi aħna jekk imorru narwaċċhom li ma jirġinna xejn, jifri għaw kważi difiża madar ma tħarrax ċara illi mhux ħażin heavy fuel oil, avvalja nafu illi huwa qar mill-gass. Il-professur Briguglio iżid li bl-aktar mod immedjat irridu nindirizzaw in-numru baxx ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Jien li ngħid ħafna personali fuq il-problema li għandha Malta illi għandna riżors uman nisa. Percentaġġ kbir, li żed percentaġġ fl-Ewropa, illi mhux qed jintuża għall-ekonomija. Fl-opinjoni ta' Lino Briguglio, f'pajjiżna m'hawnx biżżejjed childcare centers. Voljew ħafna childcare centers mhux biżżejjed,